Fl-Istati Uniti, familja tipika b'żewġ u l-ċkejknin huwa stmat li jkollha tonfoq xejn inqas minn 32% midħul tagħha għas-servizzi taċ-childcare. Dan joħroġ minn statistika tal-Organizzazzjoni għall Kooperazzjoni u l-Iżvilupp Ekonomiku, l-OECD, dwar l-ispiża li jridu jagħmlu familji f'pajjiżi differenti madwar id-dinja għaċ-childcare. Fiċ-Ċekja, familja simili tonfoq 28% ta' dħul tagħha. Familji fl-Irlanda u fir-Renju Unit iridu jonfqu 25% u fl-Iżvizzera 21%. F'pajjiżna il-familji ma jridu jonfqu assolutament xejn għas-servizz taċ-childcare li f'pajjiżi oħra jiklilhom somma sostanzjali minn dak li jkunu qalaw bil-ħidma tagħhom. Din is-sena, il-Gvern immexxi minn Robert Abela qed jinvesti 36 miljun euro biex il-familji mhux biss ma jkollhom joħorġu xejn mill-but, imma bħala medja kull familja tifranka mal-5,000 euro fis-sena.